Il-bajja tal-Għadira, bajja li sfortunatament dejjem qed tispiċċa mimlija skart li jħallu warahom ħafna minn dawk li jużawha. Ta' kull filgħodu madwar 8 ħaddiema tad-Direttorat tat-Tindif inatfu din il-bajja. Dan il-proċess jibda minn sbieħ il-jum, eżattament fis-6 ta' filgħodu, fejn il-ħaddiema jaraw li għall-ħabta tad-disa il-bajja tkun imnatfa għal benefiċċju tal-għawwiema u l-kuntratturi tal-umbrellel. Danna makkinarju li naħdmu bih għandna l-ħaddiema l-iktar ħaġa importanti ovvjament li jsir ix-xogħol manwalment, jinġabru jitbattu l-kontenituri tal-Skart kemm dak li huma tal-mixed waste u kemm dak li huma riċiklabbli. Barra dan ix-xogħol il-ħidma tibqa' għaddejja sa' 6 ta' filgħaxija, hekk kif kull siegħa il-ħaddiema tad-direttorat iduru l-bajja jiġbru l-iskart minn fuq ir-ramel. Ramon Degwara jistqar li mhux qed ikun segwit l-iskop tal-kontenituri l-ħodor, il-griżi u anke dawk tar-riċiklaġġ. Ħafna drabi maħniex insibu li qegħdin jiffunzjonaw, qed ikun hemm taħlita sħiħa ta' materjal ta' skart, u ovvjament minn hawnhekk nappellaw sabiex kull kontenitur jintrema l-iskart ġo wieħed loġistikament u mbagħad ikollna problemi aħna wkoll li dak irid jintrema mal-mixed waste għaliex ikun kontaminat bi skart ieħor. U stmat li fl-Ulju u Awwissu mill-bajjiet kollha ta' Malta jinġabru mal-150 tunnellata ta' skart fix-xahar. Degwara jemmen li l-poplu Malti mhux qed jagħti każ tax-xogħol involut fit-tindif tal-bajja. Sa daħlodu stess rajna wkoll tires mormin fuq il-bajja tal-Għadira. Ma nistgħux nifhmu aħna dawn it-tires minn fejn ġew. Tajjeb, inti tiġi hawnhekk fuq il-beach biex tiddeverti biex tieħu pjaċir il-baħar, mhux biex iġġib l-iskart miegħek u tħalliha hawnhekk. Proċess ieħor li jsir 6 darbit fix-xahar huwa dak ta' sand sifting li jnaddaf sa madwar 4 pulzieri taħt wiċċ ir-ramel. Xogħol ieħor li beda ftit tal-ġimgħat ilu u dak ta' tindif tal-bankina li hemm mal-istess bajja. Madwar Malta, id-direttorat hu responsabbli minn tagħmir ta' sigurtà fil-bajjiet. Fost dawn insibu slielen, railings u twapet li jagħmlu l-aċċess iżjed faċli għall-baħar, kif ukoll pontun li nbena fil-bajja tal-Għadira biex jaqgħad iż-żewġ partijiet tal-bajja flimkien.